Il-Prim Ministru Robert Abela qal li Malta dejjem kienet ċara fil-pożizzjoni tagħha dwar il-gwerra Russa fl-Ukrajna, dik li din hija aggressjoni inġusta Russa fuq l-Ukrajna. Il-Gvern għal Dr. Abela dejjem kien konsistenti fl-għajnuna tiegħu lill-Ukrajna b'kontribuzzjonijiet li ma jmissux ma' armi, munizzjon u apparat letali. Huwa qal li kull ma jmur qed jiżdied is-sens ta' ejja minn din il-gwerra bl-impatti negattivi li qed jinħassu kullimkien. Tkellem dwar id-diverġenzi fih dan il-Kunsill Ewropew u qal li hemm min qed jemmen li l-Ukrajna toħroġ rebbieħa biss biktar munizzjon, armi u żieda fil-produzzjoni tal-armi u oħrajn pożizzjoni aktar realistika fosthom Malta li qed jirrikonoxxu li s-soluzzjoni hija fl-investiment tal-isforzi diplomatiċi biex tinstab soluzzjoni dejjema. Il-pożizzjoni ta' Malta għal il-Prim Ministru Abela hija riflessa bl-iswed fuq l-abjad fil-konklużjonijiet tal-laqgħa tal-ħamis li għadda li Malta għandha garanzija assoluta li tissalvagwardja l-prinċipji tagħha biex ma tiffinanzja l-ebda armamenti letali. Qal il-punt bażiku wara dak li proponiet il-President tal-Kummissjoni Ewropea von der Leyen fil-programm Rearm hija nefqa ta' 800 biljun euro fuq 4 snin fejn kull stat jażel li jidħol b'mod volontarju b'self u inizjattivi fl-investiment ta' armi u munizzjon. Qal li l-Oppożizzjoni tinsab dara mal-ħajt għax la darba l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola hija favur dan il-pjan, anke l-Partit Nazzjonalista jrid jappoġġja dan l-infiq li minflok għal Dr. Abela il-flus jistgħu jmorru għal diversi oqsma importanti oħra bħas-saħħa, l-edukazzjoni u l-investiment fl-ekonomiji Ewropej. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li l-paċi ma tintrebaħx bir-retorika u l-uniku vittma tal-invażjoni Russa tal-Ukrajna huwa l-poplu Ukren li għandu bżonn l-appoġġ tal-Ewropa. Huwa qal li l-Prim Ministru jitkellem skont l-udjenza li kollu qudiemu, qal li għal darb'oħra l-Prim Ministru qed jikkontradixxi ruħu u qed jgħid ħaġa f'Malta u ħaġa oħra meta jkun barra minn Malta. Huwa qal li għalkemm il-Prim Ministru se jitkellem dwar in-newtralità, ftit tal-ġimgħat ilu qal li wasal iż-żmien li Malta terġa' tara kif qed tinterpreta l-prinċipju tan-newtralità. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Partit Nazzjonalista jaqbel mal-medjazzjoni u li din issir bid b'saħħitha u pożizzjoni li dejjem tipproteġi lill-Ukreni għall-Ukrajna bħala pajjiż sovran. Dr. Grech qal li l-fatti huma ċari li l-Prim Ministru fi Brussell ivvota l-aktar biljuni għad-difiża Ewropea iżda mbagħad stqarr li l-Ukrajna mhux se tkun qed toħroġ rebbieħa minn din il-gwerra.